Negozji żgħar fl-industrija tal-għodda u Forom tal-Magni u d-Difiża jistgħu jibbenefikaw b'mod sinifikanti mill-kreditu tat-taxxa għar-riċerka u l-iżvilupp f'Malta, billi jnaqqsu l-piż tat-taxxa tagħhom għal attivitajiet eliġibbli bħal tfassil ta' għodod tad-dwana, it-titjib fi proċessi tal-manifattura jew l-iżvilupp ta' prototipi innovattivi. Barra minn hekk, kumpaniji ġodda bi dħul limitat jistgħu jisfruttaw inċentivi fi flus u skemi tal-Malta Enterprise li jippermettulhom jirkupraw persentaġġ sostanzjali tal-ispejjeż annwalment biex jgħinu jikkumpensaw l-ispejjeż tax-xogħol. Dan l-inċentiv jappoġġja l-likwidità li tippermetti investiment mill-ġdid fl-innovazzjoni u t-tkabbir. Bl-użu ta' dawn il-krediti, ditti żgħar jistgħu jbaxxu l-ispejjeż filwaqt li javvanzaw teknoloġikament fil-maċinazzjoni u l-għodda bi preċiżjoni. Għal aktar informazzjoni, ikkuntattja lir-rappreżentant lokali tiegħek ta' Swanson Reed.